Fl-okkażjoni ta' jum il-ħaddiem il-mexxej Laburista Joseph Muscat għamel żjara fil-lukanda Paradise Bay fiċ-Ċirkewwa. Meta kien qed jiltaqa' mal-ħaddiema Joseph Muscat qal li huwa ta' pjaċir kbir għall-Partit Laburista li jara li din il-lukanda hija mmexxija minn familja u qed tikseb ħafna suċċess. Żied jgħid li din il-familja kapaċi trendi x-xogħol u żżid l-investiment meta timpjega magħha madwar 180 ħaddiem, kemm minn Malta kif ukoll minn Għawdex. Joseph Muscat faħħar l-inizjattiva li ħadu d-diriġenti tal-lukanda billi investew f'sistema ta' marketing innovattiva li permezz tagħha qed jattiraw turisti minn pajjiżi differenti għat-tul tas-sena kollha. Jakkumpanjaw lil Joseph Muscat kien hemm ukoll id-deputat mexxej Anġlu Farrugia u l-kelliem ewlieni Laburista għat-turiżmu Gavin Gulija. Il-konfront ta' ħaddiema hawnhekk huwa eżempju fejn għandek iktar minn mitħaddim full time illi d-drittijiet tagħhom kollha ma rispettati kemm bħala pagi u kemm bħala kundizzjoni tax-xogħol u anke dak li huma part time. U għalhekk aħna ġejna hawnhekk bħala Partit Laburista biex nagħtu eżempju ċar illi l-affarijiet jimxu b'mod reali u b'mod viżibbli. Gavin Gulija tkellem ma' One News dwar l-aċċessibilità lejn Malta permezz tal-linja nazzjonali tal-ajru l-Air Malta. Issa l-Air Malta għaddejja minn proċess ta' ristrutturazzjoni u għallura wieħed irid jara naqra kif se jiżviluppaw l-affarijiet dak li għandu x'jaqsam ma' rotot u dak li għandu x'jaqsam ma' seat capacity. U importanti li l-Air Malta issalva mhux għalija biss, huwa importanti li l-Air Malta ssalva għalija biss, però li tissalva wkoll anki sabiex tkompli issostni l-industrija tat-turiżmu.